It-tnejn filgħodu l-komunità Tarxiniża qamet bdieqa hekk kif Lonza Busuttil ta' 81 sena tilfet ħajjitha meta nirien u tħaħen ħakmu dara fi triq Betta. Dan l-istazzjon huwa infurmat li għal-ħabta ta' 6:30 ta' filgħodu issejħet l-għajnuna u li t-Lonza kienu għadhom kif telqu mid-dar għax-xogħol u ftit minuti wara in-nirien ħakmu d-dar. Membri tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili marru mill-ewwel fuq il-post sabiex jikkontrollaw in-nirien u tim mediku ppruvaw jagħtu l-assistenza lill-mara iżda din ġiet iċċertifikata mejta fuq il-post. Waħda mill-ġirien tal-vittma rrakkuntat dak li semet. Jien smajt fis-6:30 l-ambulanzi niżlejn, smajt ngħid niżlejn jien u karozzi tal-pulizija. Għax ġara dal-għodu għat-ġildu. Hija stqarret ukoll li l-vittma kienet tafa u qalet kif kienet mara b'qalba tad-dieb. Di li mietet kienet mara sew u ankallu li rabbithom sew bħal ħaddieħor ġifieri le. Ma kienitx mara ħażina jew xi ħaġa miskina għax veru kulħadd iddispjaċih għaliha. Għax veru kienet mara sew. Dan is-sentiment huwa wieħed maqsum ma' diversi Tarxiniżi hekk kif Lonza kienet magħrufa mal-komunità kollha. Fil-fatt is-Sindku tal-Tarxin Joseph Abela Gallia esprima d-dieqa tiegħu għall-familja Busuttil kollha u anke ħabbar li se jkunu qegħdin jinġabru donazzjonijiet b'risq il-familja li tilfu lil-ommhom u anke darhom. Intant il-vittma kienet ukoll magħrufa għal xi ħaġa partikolari. Iva, ħafna, għax kienet bih il-kappar ukoll, ġifieri kulħadd kien jaf hawnhekk għax kienet tmur għand in-nies tbelhom il-kappar u hekk.